400 ronfla, bojot, sofor u homor. Kim dan il-mod li l-membri tal-MGRM għat-tieni sena konsekuttiva fakru l-jum tal-ġlieda kontra l-omofobija, il-mibeda tal-omosessuali. Huma waqfu n-nies li kienu għaddejjin u filwaqt li tawhom fjura bħala rigal u sinjal ta' ħbiberija kellhom iċ-ċans li jgħaddu messaġġ. Homofobija għal-mibeda lejn persuni kien. Aħna nafu li għafet ħaġa ridikola b'suna kien uħtar. Nagħmlu qed nqasmu fjuri b'xejn li n-nies jkunu għaddejjin f'belt. Bħala sinjal ta' ħbiberija u ta' kollaborazzjoni Wieħed mill-membri preżenti spjega kif is-sena li għaddiet ħadet waħda minn dawn il-fjuri u użata biex tersaq qrib ta' bina li qatt ma sab il-kuraġġ li jgħidilha li huwa omosessuali għalkemm jarfed dan billi poġġietlu dik il-fjura fuq is-sodda tiegħu ridet turih li taċċettah kif inhu. F'kull soċjetà nsibu aktar minn 6% tal-popolazzjoni li huma omosessuali, iżda l-mibeda lejhom u d-diffikultajiet li esperjenzaw ikomplu. Per eżempju, il-bżonn li koppji tal-istess sess jiġu konosciuti fuq l-istess livell bħal koppji tas-stess oppost, għaliex ir-relazzjoni tagħhom hija tal-istess valur. Nemmnu wkoll fl-importanza illi jkun hemm iktar awareness dwar anti-homophobic bullying fl-iskejjel fejn tfal gay jistgħu jiġu suġġetti għal bullying u forsi beatings up ukoll. Nemmnu li din hija importanti ħafna li għandha bżonn tiġi indirizzata mill-iktar fis possibbli. Iżda fil-waqt il-problemi jibqgħu hemm wieħed żgur li għandu jkompli jibni fuq sinjali u ġesti pożittivi bħal dawk tal-lum.